Bl-emendi li qed iressaq il-Gvern għal kodiċi kriminali filwaqt li se nassiguraw li l-ħajja u s-saħħa tal-hom jiġu mħarsa, fl-istess ħin se nagħtu wkoll serħan il-moħħ li jkun hemm fis-seħħ il-proċeduri meħtieġa bilan li tkun eskluża l-possibilità ta' xi abbuż minn din il-bidla importanti. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-President tal-Partit Laburista Ramon Attard u s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha saħqu li sal-lum tabib li jwettaq l-intervent biex isalva ħajja ta' mara jista' jeħel pina ta' priġunerija u interdizzjoni perpetwa mill-eżerċizzju tal-professjoni. Bil-bidla tista' tiġi salvata minnu fih ħajja ta' mara li tkun f'periklu immedjat. Jekk ikun hemm periklu immedjat allura m'hemmx ħtieġa ta' tliet professjonisti. Ramon Attard sostniet li lan aħħari ta' din l-emenda se jkun li jittobbaw l-ommijiet prospettivi ikunu protetti. Din il-bidla mhijiex waħda żgħira. F'dawn l-aħħar xhur kienu xhur diffiċli fejn l-ommijiet u l-professjonisti kellhom vacuum legali u kulħadd kellu jieħu nagħmluha ċari r-riskji tiegħu. Maħniex lesti li għaddu xhur oħra sabiex din il-liġi tiġi fis-seħħ u għalhekk sabiex kulħadd ikollu s-serħan tal-moħħ sew jekk huma ommijiet li qed iġorru tqala, missirijiet, aħwa nanniet u professjonisti. Għalhekk quddiem dan kollu l-Partit Laburista fil-Gvern sema, ikkonsulta, imma fuq kollox aġistra sabiex għall-ewwel darba għamilna bidla importanti f'suġġett li ħadd ma rid imismiegħu fil-passat. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg spjegat kif illum kulħadd qed jaqbel li din il-bidla fil-liġi hija meħtieġa. Il-Partit Laburista ser jibqa' il-partit li ma jibżax mill-bidla, speċjalment meta din il-bidla tkun maħsuba biex iġġib ġustizzja soċjali bħalma huma dawn l-emendi, li jipproteġu lil mara u lil professjonisti filwaqt li jagħtu serħan il-moħħ lil kulħadd.